Din id-dar inxtrat b'self mill-bank li ma self għadu jitħallas sal-lum. Hekk iddikjara Beppe Fenekadami dwar il-palazz tiegħu fil-Gargur. Iżda riċerka li għamel One News titfa' dubju wkoll dwar din id-dikjarazzjoni ta' Beppe Fenekadami. Il-Viċi Kap Nazzjonalista kompla jsir miljonarju bis-saħħa ta' deċiżjonijiet li għanqlu suspett ta' abbuż fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Abbuż li wassal biex illum igawdi minn palazz b'estensjonijiet li nataw lilu iżda li kienu rrifjutati f'każi oħra u biżvilupp fartow diżett li tissupera kull regola tal-iżvilupp. Kien meta kien qed iwieġeb rapporti ta' One News li Fenekadami qal li qed iħallas is-self tad-dar li xtara fl-1994. Iżda hemm fatti li jistgħu juru mod ieħor. Riċerka ta' One News turi li Fenekadami xtara l-art tal-50,000 lira Maltin u biex xtra ħaself ta' 30,000 lira Maltin. Iżda f'Ġunju tal-2002 l-ipoteka fuq is-self mill-bank ġiet ikkanċellata. U fl-2008 mbagħad fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu imkien ma jidher li hemm self fuq il-palazz ta' Beppe fil-Gargur. Palazz li nxtara mal-120,000 euro u llum jiswa mal-5 miljun euro, anke għax Fenekadami akkwista aktar artijiet warajh. Intant il-fatti l-ġodda jkomplu jpoġġu f'dubju l-kredibilità ta' Beppe Fenekadami li fl-aħħar ġimgħat ma laqax bosta sfidi biex jaġixxi bit-trasparenza, fejn mhux biss baqa' ma weġibx biex isejjaħ għal tax audit fuq l-interessi tiegħu iżda lanqas laqa l-isfida biex jippubblika l-irċevuti tax-xogħol fuq l-estensjoni tad-dar. Dan anke jekk għaddew 7 ijiem minn meta saret. Inti għamilt extension tad-dar tiegħek? Lest li tipproduċi l-invoices? Ix-xogħol minn għamilulek? Nista' Le, wieġibni. Jiena ħan niċċallenġak sal-lejla, jien kont iċċallenġajtni biex nipproduċi kuntratti ta' kiri. Jiena qed nagħmilek l-istess challenge. Inti lest li sal-lejla tipproduċi l-invoices tal-extension tad-dar tiegħek? Jiena għamilt tagħmel l-ewwel. Jimporta tirrispondi bl-iktar mod. Mhux se jagħmilha.